Numru ta' residenti u sidien ta' stabbilimenti ilmentaw ma' dan l-istazzjon dwar il-mod ta' kif qed isir ix-xogħol fil-bandli ta' Marsa Scala. Il-proġett li qed isir mill-Kunsill Lokali Laburista kellu jitlesta preċiżament 4 xhur ilu, flejt jiġifieri fit-22 ta' Frar li għadda. Madankollu s-Sindku Laburista ddefenda l-pożizzjoni tal-Kunsill li jmexxi u tefaħtija fuq il-fatt li żewġ kumpaniji appellaw għad-deċiżjoni tal-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala. Madankollu s-Sindku Laburista huwa konxju mill-ħin ħażin ta' meta qed isir il-proġett, kif joħroġ minn kummenti li tal il dan l-istazzjon. Il-pubbliku llum il-ġurnata għal-bidu daw jgħidulna għaliex ma ftaħtux qabel, għamilna notices kullum kien. Persuni informaw lil dan l-istazzjon sa dolodu stess li l-Kunsill Lokali Laburista kien qiegħed jistudja l-pavimentar li sar ħażin u li wassal sabiex l-ilma jeqpa' niżel għal ġol-ħwienet. Dwar dan is-Sindku Laburista qalilna hekk. Li kellna żball żgħir hawnhekk dolodu, ġifieri hawnhekk se nirranġaw għaliex fil-fatt ġibna anke bawżel ilma biex naraw li l-ma jaqlibx biżżejjed u fil-fatt hemm żball żgħir. Għandna nerġa' noritnek, la m'hemmx stima, m'hemmx konkos, m'hemm xejn, sempliċement jaġen għal ftit il-paviment u jġej tpoġġa. Però fil-waqt li sabiex tinqala parti sostanzjali mill-pavimentar mhijiex problema, is-Sindku Laburista jsiba diffiċli sabiex iressaq kamra li tinsab f'nofs il-ġnien u li estetikament ma tagħtix pjaċir. Is-Sindku qal li kien hemm persuna li ilmentat miegħu minħabba dan, madankollu l-kamra ser tieqa' fejn hi. Kien hemm ilment mingħand wieħed biss, meta aħna diġà lestejna x-xogħol kollu hemmhekk. Maħniex lesti nerġgħu nħaffru hemmhekk biex dik il-kamra tmur hemmhekk. Il-proġett ġibet lejh ukoll kritika sostanzjali minħabba l-fatt li x-xogħol qed isir f'dan iż-żmien tas-sajf, propju waqt il-logħob tal-Euro 2012. Il-Kunsill Laburista qed jippjana li dan il-proġett ikun inawgurat fil-21 ta' Lulju li ġej, salima ġurnata il-Euro 2012 ikun laħaq spiċċa. Fil-kummenti tiegħu is-Sindku Laburista injora l-element ta' trabijiet u żona mkerħa. Tant u hekk, tant mhux minn dak li qed tgħid illi ħwienet batew, illi fil-fatt kif hija tara peress li hawn il-logħob tal-futbol dalwaqt issa. Aħna neħħejna l-hoarding minn hawnhekk biex il-ħwienet ikun jistgħu jgawdu speċjalment għal logħbiet li ġejjin, speċjalment ta' nhar il-Ħadd dik il-logħba speċjali bejn Taljani u l-Ingliżi ikollhom fejn jagħmlu s-siġġiet u mwejjed.